Qed ikun irrappurtat li 16-il persuna nqatlu fil-waqt li 81 indarbu f'Bengazi fil-Libja. Dan fi ġlied li seħħ bejn l-Armata Libjana u ġellieda Iżlamiċi. Jidher li l-ġlied beda meta gruppi ta' militanti attakkaw kwartieri tas-soldati u sorsi qed isostnu li l-parti l-kbira ta' dawk li tilfu ħajjithom kienu soldati. Fl-istess waqt 3 ċivili mietu minħabba li rocket laqat id-dar tagħhom. Dan kollu wara ġimgħa ta' ġlied fejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Tripli safa taħt attakk mill-milizzja u għadd ta' ajruplani ġarfu. Wara li t-tnejn qatt ta' Maltin ġew Malta permezz ta' titjira organizzata apposta, One News huwa informat li qatt ta' kumpaniji fil-Libja qed jagħmlu kuntatt ma' Virtu Ferries dwar il-possibilità li jkun ikkoordinat vjaġġ mill-Libja lejn Malta permezz tal-baħar. Għal dan il-għan il-katamaran San Juan qiegħed jinżamm lest fil-każ li xi waħda minn dawn il-kumpaniji tikkonferma l-ħtieġa ta' dan is-servizz. Sa dan it-tant l-Ambaxxatur Malti għal-Libja wasal fil-Libja wara li kien weħel f'pajjiżna minħabba li t-titjiriet lejn Tripli twaqfu minħabba ġlied fl-ajruport. Fi stqarrija l-Assembleja Parlamentari tal-Mediterran qalet li hija mħassba dwar iż-żieda fil-ġlied għal kontroll fl-Ajruport Internazzjonali fi Tripli u sejħet lil dawk kollha involuti biex jieqfu mill-ġlied biex ma jkunx hemm iktar imwiet u disgrazzi l-iktar fost iċ-ċivili.